Irridu nikkonċentraw l-isforzi kollha biex niżguraw li t-turiżmu jiżviluppa skont l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli għal ġid tal-popli kollha fil-pajjiżi ospitanti. Hekk sostna il-President ta' Malta George Vella waqt il-Mediterranean Tourism Gala Awards fejn stqar li hu jibqa' jemmen bisħieħ fil-ħtieġa li nibdlu n-narrattiva dwar il-Mediterran u għalhekk appella biex niffokaw aktar fuq dawk li sejjaħ skambji vibranti bejn il-popli. Il-President stqar li l-attività tat-turiżmu għandha ddur madwar l-esperjenza ġenwina u tgawdija tal-ambjent naturali ta' kull destinazzjoni, inklużi attrazzjoni naturali bħal-baħar, ix-xemx u l-kultura b'mod ġenerali. Din l-istqarrija mingħand il-President tiġi fi żmien meta bosta turisti bla dubju ta' xejn qed isibuha diffiċli ferm li jgawdu l-ambjent naturali ta' pajjiżna, aktar u aktar fl-isfond ta' diversi stejjer u kwistjonijiet li qed iqumu ġimgħa wara l-oħra, kollha kontroversji li kkonfermaw kif pajjiżna qed jaffaċċja kriżi ambjentali minn Kemuna sal-Mosta, mill-Imqabba sa' Għawdex. Il-President Vella min-naħa tiegħu qal li t-turiżmu għandu rwol prinċipali fl-iżvilupp tar-reġjun tal-Mediterran billi jipprovdi opportunitajiet ta' impjiegi u għalhekk isostni l-għajxien ta' miljuni ta' nies. F'dan l-isfond il-President Vella faħar lill-Mediterranean Tourism Foundation għall-isforzi kontinwi u determinazzjoni tagħha biex twettaq viżjoni ta' turiżmu sostenibbli u reżiljenti fil-Mediterran.